Il-Gvern ħabbar tibdil fil-liġi tax-xogħol sabiex jissaħħu drittijiet tal-ħaddiema permezz ta' tisħiħ fit-trasparenza kemm dwar il-kundizzjonijiet u anke l-pagi. Waqt konferenza fil-Pjazza ta' Raħal Ġdid, is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andy Ellul ħabbar li kull persuna li tapplika għall-impjieg tkun taf il-paga jekk u b'kemm dik il-paga se tiżdied l-informazzjoni kollha marbuta ma' benefiċċji jew allowances kif ukoll l-informazzjoni ċara dwar x'se jkunu r-responsabbiltajiet tal-persuna fl-impjieg. Is-Segretarju Parlamentari Ellul spjega wkoll kif dawn il-bidliet qed jassiguraw trasparenza għal ħaddiema waqt l-impjieg. Minnu diġà fl-impjieg ħajkollu dritt jitlob informazzjoni dwar il-paga gross annwali tiegħu u kemm jitħallas fis-sija, però kif ukoll ta' dik il-kategorija ta' ħaddiema li tagħmel l-istess xogħol. U dik hija l-trasparenza. Dan id-dritt ser jestendi wkoll għal meta jkun hemm fis-seħħ ftehim kollettiv. Aħna nafu illi ftehim kollettiv ma jkollux biss fih il-paga, imma kemm dik il-paga ħadd iżdied bonuses u allowances oħra. Dr. Ellul spjega li l-informazzjoni trid tingħata bil-miktub lil ħaddiem f'mhux aktar minn xarejn minn ssir it-talba. Is-Segretarju Parlamentari spjega li fejn ħaddiem ma jasalx ma' min iħaddmu jista' jiftaħ ilment mad-Dipartiment tar-Relazzjonijiet Industrijali u tal-Impjiegi, id-Dajer, jekk lanqas hawn ma jasal jista' jieħu l-każ quddiem il-qorti. Imma każi ta' nuqqas ta' trasparenza fil-paga kemm għadhom jeżistu. Ma' TVM News twieġeb iċ-Chairman tal-Bord dwar ir-relazzjonijiet dwar l-impjiegi Roslyn Borch. Din hija realtà li wieħed jiffaċċja fuq il-post tax-xogħol, ovvjament maħniex qed ngħidu li f'kull post tax-xogħol, imma liġi għalhekk qiegħda hemm, il-liġi qiegħda hemmhekk u din l-emenda ħassir biex ikun hemm protezzjoni għall-impjegati u jkun hemm ukoll struttura għal min iħaddem. Jiġifieri b'din l-emenda ħajkun hemm trasparenza, ħajkun hemm ċertezza. Waqt il-konferenza s-Segretarju Parlamentari Ellul fakkar ukoll li din il-miżura se sservi wkoll ta' preparazzjoni għal min iħaddem biex jirregola l-prattiċi tiegħu skont id-Direttiva Ewropea dwar it-trasparenza fil-paga li se tidħol fis-seħħ is-sena d-dieħla. Il-liġi f'Malta se tidħol fis-seħħ fis-27 ta' Awwissu 2025.